Il-Knisja Kattolika tiċċelebra s-sena tal-Ġublew, sena msejħa l-konverżjoni u l-maħfra. It-tema tal-Ġublew ta' din is-sena hija l-Pellegrini ta' tama, li bija l-Papa Franġisku rid jenfasizza t-tama meħtieġa għad-dinja li qed tesperjenza l-konsegwenzi tal-gwerra, il-kriżi tal-klima, kif ukoll effetti mill-pandemija tal-COVID. Iċ-ċelebrazzjoni li saret it-tlieta filgħodu fil-Basilika ta' Raħal Ġdid tifforma parti minn sensiela ta' ċerimonji li qed isiru matul is-sena. Din iċ-ċelebrazzjoni tkun iddedikata lil-morda, lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor jgħinu lil-morda, kif ukoll il-volontieri li kull sajf jitilgħu għal pellegrinaġġi f'Lourdes mal-morda, mal-Għaqda Maltija trasport tal-morda f'Lourdes. Waqt l-omelija l-Isqof Awżilarju Joseph Gallia Kurmi semma kif it-tama hija importanti immens fit-tiġrib, hekk kif ittina s-saħħa nkomplu mixjin il-qudiem, sostna lil mulej juri mħabba speċjali lejn il-morda, hekk kif qatt ma se jabbandunhom, iżda joffrilhom it-tama u s-salvazzjoni. U anke jekk il-morda jħossuhom minsijin, il-mulej qiegħed magħhom f'kull mument, għax il-mulej qatt ma jaħrab mit-tibatija. Forsi xi drabi jħossuhom minsijin minn Alla. Ma ftakru Alla qatt ma jabbanduna il-uliedu. Anke meta nħossuna dgħajfa jew bla saħħa u jetem iżomna, isaħħaħna u jsostnina. L-Isqof Gallia Kurmi ringrazzja lil dawk kollha li b'kwalunkwe modi jieħdu ħsieb lill-morda u fakkarhom li huma qed jagħmlu xogħol qaddis flimkien mal-mulej u temm l-omelija billi jagħmel appell sabiex nogħżu l-ħajja u nagħmlu minn kollox biex intaffu tbatija fil-ħajja mingħajr ma nsemmuha. L-attività li jmiss tal-Ġublew f'Malta se ssir fil-5 ta' Marzu proprju f'jum Ras ir-Randan fejn se ssir mixja komunitarja mill-Knisja tal-Ħażafi sal-Knisja taż-Żurrieq.